Wara snin twal ta' studju 114 l-avukat ingħataw il-warrant biex ikunu jistgħu jibdew jipprattikaw fil-professjonijiet legali. Fi ċerimonja l-President tal-Kamra tal-Avukati Luis De Gabriele feraħ li l-avukati u l-prokaturi legali li għadhom kif kisbu l-warrant fil-waqt li enfasizza li jissew ma daħlu fil-familja tal-avukati u għalhekk iridu jġorru ir-responsabbiltajiet kollha li ġġib magħha din il-professjoni u ħeġġeġ lil dawk preżenti biex jaspiraw f'ħajjithom għall-ogħla valur fil-professjoni. Tkellem ukoll il-Prim Ħallef Joseph Azzopardi fejn fil-waqt li awgura l-avukati għas-suċċess tagħhom fakkarhom li l-istudji tagħhom ma jispiċċawx hawnhekk, anzi issa d-doveri lejn il-qorti u l-etika jiżdiedu. Iddikjara li issa jridu jkunu huma li jħarsu l-interess tas-soċjetà u jsalvaw is-saltna ta' dritt. Intant kemm l-Aġent Avukat Ġenerali Victoria Buttigieg u l-Ministru tal-Ġustizzja saħqu li minkejja ħafna mill-gradwati mhux se jkunu qegħdin jarsqu lejn il-qorti, xorta waħda jridu jibqgħu jkunu aġġornati bl-aħħar żviluppi fil-liġi u kif ukoll fil-ġurisprudenza. Wara l-messaġġ tal-kelliema l-avukati u l-professjonisti legali ġodda ngħataw il-warrant tagħhom u issa jonqoshom biss l-aħħar pass dak li jieħdu l-ġurament tagħhom fil-qorti. Fost dawk li ngħataw il-warrant kien hemm il-preżentatriċi ta' NTM l-avukat Roberta Bonello, kif ukoll l-avukat Derin Karabot u Mario Frendo, ex kollegi ta' dan l-istazzjon.